Xi ħaġa ferm importanti li dawn il-fondazzjonijiet li qed jagħtu servizz essenzjali lil poplu Malti u Għawċi jingħataw l-għajnuna kollha possibbli sabiex ikunu jistgħu jkomplu jaħdmu b'mod effiċjenti. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch waqt żjara li jagħmel it-tlieta filgħodu għand il-Karl Vella Foundation fejn ramel qrib il-ħidma li ssir minn din il-fondazzjoni jum wara l-ieħor. Matul din iż-żjara Alex Borch ġie milquh mit-tmexxija tal-Karl Vella Foundation li spjegawlu is-servizzi differenti li joffru lil persuni ta' kull età u ma spjegaw li saħansitra għandhom servizz ta' support lil tfal bejn il-5 snin u 17-il sena. Apparti minn hekk joffru numru ta' servizzi oħra fosthom support psikoloġiku u emozjonali lil pazjenti u dawk li jieħdu ħsiebhom meta jkunu qed jaffaċċjaw trattament mediku barra minn xtutna. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch saħaq fuq l-importanza li fondazzjonijiet bħal dawn jingħataw l-għajnuna kollha possibbli sabiex ikunu jistgħu joffru aktar servizzi lil poplu Malti u Għawċi kollu. Hija xi ħaġa importanti ħafna li jkollok foundation bħal din illi f'mument daqshekk diffiċli jagħtu l-għajnuna u s-support dawn il-familjari li jkunu għaddej minn tant żminijiet diffiċli li jiena esperjenzajta għalhekk l-impenn u s-sosten li jagħtu fondazzjoni bħal din hija kruċjali u importanti illi jsibu dejjem is-support tal-poplu barra u anke tal-gvern sabiex ikomplu għaddejjem dan il-ħidma u joffru servizz lill-poplu Malti Għawċi kollu. Min-naħa tagħha d-direttur u waħda mill-fundaturi tal-Karl Vella Foundation spjegat uħud mill-isfidi li jaffaċċjaw f'dan ix-xogħol tant importanti. L-isfidi huma varji, so għandek sfidi fejn forsi ma tafux bina daqshekk nies u allura hemm ħafna nies hemm barra u familji li għandhom bżonn is-servizz tagħna u għadhom ma jafux bina, so dik hija waħda. L-sfida wkoll li iktar ma jkollna nies iktar ovvjament ikollna bżonn professjonisti u allura l-isfida fejn jitlu finanzi hija xi ħaġa li hija hemmhekk kontinwament minħabba l-fatt li s-servizzi huma kollha b'xejn. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Albert Buttigieg.